Is-Sibt filgħaxija l-mexxej Laburista Joseph Muscat indirizza l-laqgħa taħt it-tinda fix-Xara Għawdex. Joseph Muscat irreaġixxa dwar il-konferenza tal-aħbarijiet li indirizza aktar kmieni is-Sibt il-Ministru Austin Gatt. Il-mexxej Laburista qal li l-konferenza tal-aħbarijiet li għamel Austin Gatt kienet waħda ta' tewdin ta' min ma fadallux aktar argumenti x'jagħmel. Joseph Muscat qal li l-unika difiża ta' Austin Gatt u l-Gvern hija t-tewdin li l-medja indipendenti flimkien mal-Partit Laburista qed jagħmlu kumplott kontra l-Ministru Gatt. Joseph Muscat qal li jkun aħjar li l-Ministru Austin Gatt iwieġeb għal mistoqsijiet li qed jagħmlu n-nies. Jagħmel aħjar u jkun aħjar illi jaħseb dwar kif iwieġeb il-mistoqsijiet tan-nies mingħajr ma jkun qiegħed jidħol f'dan it-tip ta' tewdin. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li l-politika tal-Partit Laburista hija favur il-gass bil-pjan tal-Partit Laburista kien ċar mill-bidu nett. Il-Ministru Gatt qal fost oħrajn fit-tewdin li qiegħed jagħmel qal Joseph Muscat ukoll iltaqa' man-nies involuti fiż-żejt ta' ngħidlu taf xettilhom li l-politika tagħna hija favur il-gass. Il-mexxej Laburista qal li jkun ta' sodisfazzjon akbar li wara dan il-każ jekk gvern ġdid jingħata l-fiduċja ikun dak il-gvern li jirnexxielu jwaqqaf darba l dejjem il-konsum taż-żejt minn pajjiżna. U llum il-ġurnata wara dak li qed nisimgħu u qed naraw din l-istorja ta' kummissjonijiet enormi illi kuljum qed nisimgħu aktar dwarha tal-pajjiż li jixtri b'1,000,000 euro żejt kuljum. X'sodisfazzjon ħajkun dak li jekk ningħataw il-fiduċja inkunu l-gvern illi inwaqfu darba l dejjem il-konsum ta' żejt minn dan il-pajjiż. Preżenti għall-laqgħa taħt it-tinda fix-Xara Għawdex kien hemm ukoll il-mexxej tas-Soċjalisti fil-Parlament Ewropew Hannes Swoboda. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat irringrazzja lil Hannes Swoboda għas-sapport li l-Grupp Soċjalista Ewropew qed jagħti lill-Partit Laburista waqt din il-kampanja elettorali.